Nsellimlek, jiena Sister Teresa, inna ftit ma niltaqgħu. Però llum hekk biħsiebni nispjegalek daqsxejn il-programm ġdid, l-iskeda ġdida li sejrin nibdew. Ġa għandna online mhux veru u hemm ħafna li qegħdin isegwu dawn il-programmi. Però jiena nixtieq ħaġa waħda, dalwaqt jilħqu l-4,000 views. Imma jiena l-importanti mhux in-numru tal-views. Għax jekk jiena tarani issa lili u tafas fuqi, inti waħda mill-view. Imma jekk tajtu iva disoru sa toqgħod paċ u tieqaf. Inti issa jiena nixtieq ħaġa waħda ngħidlek lilek. Li meta inti mhux li meta tara lili hemm tal-iskeda tal-programmi qed ngħidlek. Inti ma tkunx inti li qbad wafast, ikun il-mulej li ġalek tafas dak il-klik. Imma mhux biex tara għall-kurżità, imma biex tisma' dak li hemm. Ikun iridu għalik l-ispiritu li qiegħed fina dejjem għandu dik il-ħeġġa li jgħalmek fil-ħajja tiegħek. Għalhekk inti ikkorrispondi miegħu. Meta inti tiftaħ taqtax qalbek isma' wara x'jolqtok minn dak li tkun qed tisma'. Għamilna programmi Alla huwa mħabba, it-titlu tiegħu. Tħallux qalbkom titħawwad, skeda oħra, Uliet is-Sultan, skeda ta' programmi. Fejn tagħmmar Mgħallem, spiċċajni issa. Fejn tagħmmar Mgħallem, hemm diversi programmi. Dawn huma kollha jien kont inħobb nieħu xi frażi milli qal dalli Mgħallem tagħna Ġesu meta kien fostna. Alla huwa mħabba, tħallux qalbkom titħawwad. Uliet is-Sultan, aħna Uliet Sultan. Fejn tagħmmar Mgħallem. U llum sa nagħmlu sejjer inħejjilkom post. It-titlu u sa nitfa' 13 il-programm, forsi jirnexxieli nitfa' 2 f'ġimgħa. Nara dritt li jkun hemm viewers u jibda jgħidli li hemm il-viewers u n-numru jkun kbir, imma jien mhux dak nixtieq. Nixtieqek li inti Aziż, Aziża li tisimgħu. Anke jekk m'għandekx il-ħin tisimgħu kollu, isma' biċċa tajtara m'għandix ħin iktar. Tibżax, kompli l-għada. U dik il-kelma li tolqtok ipprova xxerja. L-ewwel daw il-programmi jekk inti tixtieq tkun missjonarja għax aħna wkoll imsejjin biex nkunu missjonarji ta' dalli Mgħallem u nxerrdu l-kelma, inti meta qed tara xi ħaġa, xi programm, hemm il-kelma share, ixxerjah. U meta hemm il-kelma wkoll inti tista' tagħmel comment lili agħtini ħjiel inti u mhix jogħġbuk dawn il-programmi, xi kelma li seta' tlaqtitek, xi diffikultà li forsi ntqajt magħha u jiena nagħmel mill-aħjar u kif nista' nirrispondi id-diffikultajiet tiegħek. Allura, eżiż, hekk il-laqgħa tagħna llum sa tkun biex nispjegalek ftit it-titlu ta' dan il-programm ġdid. Meta ngħid programm ikollu skeda. Hemm daqqa 13 il-programm, daqqa 14 u normalment ikun 13. Il-programm m'għandux itwal minn 25 minutes. U fih ikun hemm
Ġifieri inti tibda tisma' l-kant jinnaf għax ikun hemm is-signature tune. Tajta dan kant, le, wara ftit dik is-signature tune sa tibda l-ispjegazzjoni. Imbagħad fin-nofs ikun hemm silta mużikali li taqbel mas-suġġett li nkunu qegħdin nitkellmu fuqu u jkun hemm anki ftit part mis-signature tune anki fl-aħħar qabel jingħalaq il-programm. Mela, sejjer inħejjilkom post dan li mallem tagħna moħħu fina ġijaw qabel 30 sena moħbi ma' missieru u mommu li żjed għax il-missier mit qabel Giuseppi. U mbagħad għamel 3 snin. Jgħallem, ifejjaq, jinkoraġġixxi, imħabba kbira li wera dan li mallem. Wara jeħtieġ insiru nafu, mhux nafu fuq u tajdu li jien kollox naf sister. Il-parabboli kollha nafhom, anki dawn li sa tgħidilna kollha nafhom. Ġifieri naf x'għamel Ġesu, naf. L-istejjer nafu, it-3 snin kollha, anke meta bata u miet għalina, aħna konna preżenti għax hemmhekk sallak id-dnub tiegħi u tiegħek. Imma l-importanti jint mhux li ssir taf fuqu, imma li ssir taf lilu profondament. U x'jiġifieri issir taf lilu profondament? Issir taf kif kien jagħmel hu f'kull ċirkustanza li kien jintaqa' magħha. Ma kienx jifferoċja dritt. Kien jilqa' lil kulħadd. X'inhi ma mmurx għall-Medinbin. Ma mmurx għand il-Medin. Dawk inħobbhom iżjed. Dawk għandhom bżonn it-tabib iżjed milli għandek bżonnu inti. U naraw din ħniena u din l-imħabba u din dusija ta' Ġesu. Insiru nafuh. Issa meta nsir nafu x'ifisser ngħidlu jiena nafu, naf fuqu u nafu. Imma jekk inti taf fuqu u tafu ma tistax ma timburġax lilek innifsek bih u tmur ixxerdu mal-oħrajn u l-iktar li inti jsiru jafu bik ta' madwarek tal-familja fejn inti tgħix. Mhux għax tkellimhom, imma jaraw lil Ġesu fik bl-eżempju li tkun qed tagħti. Kapaċi taħfer bħalu, kapaċi tgħader, kapaċi ma tgergirx, ma kienx igerger. Allura nixbu l-ħajja tiegħu u ngħidulu li biżna bik Ġesu. Ejna nikkupjaw l-emejjel tiegħek, mejjel ta' mħabba ħlewwa, manswetudni, sottomissjoni, ferħ, tranquillità, modrija. Ħalli nakkwistaw il-paċi. Jitolbu dejjem eżis l-Ispirtu Qaddis biex dak li ma tafx tajt inti ikun qed jgħidu. Mela ħankompli ngħidilkom. Il-programm l-iskeda li se nitfa' se jkun jismu Sejjer inħejjilkom post. U dan huwa programm fejn fih Ġesu Kristu se jipprova jipperswadik li hu ġie fostna għaliex biex jurik li Alla Papà iħobbok hekk kif int, gratis. Ġifieri m'hemmx għalfejn timmerita l-imħabba tiegħu jew issir iżjed tajjeb tajba le biex Alla iħobbok kif int. U allura dawn il-programm li se nitfgħu ma' stedina għalik biex jgħinuk tibda tħares lejn Alla mod ieħor. Tħobbu bla ma tibża minnu. Tibda tħares lejk innifsek mod ieħor u tinduna li għalkemm inti dgħajfa ħafna imma Alla u qawwi immens. Meta jkollok lilu eżis, meta jkollok lilu il-ħajja tiegħek
tieħu toma oħra. Ħajtek issir ġenna. Issir ġenna. Fost id-dbatijiet tgħid li ġenna mitfuqa ġa soddami ġewwa sor, x'inti tgħid? Iva ssir ġenna. Tħaddan miegħu. Ma jistax tgħid li hu ma batix, tħaddan miegħu. Ħajtek issir ġenna. Int fejn int, il-problemi li għandek, int min int, meta jkollok lilu kontinwament missaw u kelmu. Meta jkollok lilu l-ħajja tieħu toma oħra. Ħajtek nerġa' ngħidlek issir ġenna u l-impossibbli isir possibbli. U allura jiena nixtieq niqafaw, nixtieq ngħidlek ħaġa waħda li tallimta ftit ilu kont qed nagħmel l-irtir fi Skiet, hekk. U kien hemm fader minn Franza, ma nafx kif qbadtu, għalli dan mhux kombinazzjoni sister tanti ftaħtu. Għalli tal-ispirtu ġalek tifu kif qed ngħid lilkom. U veru, għax tani 4 kelmiet ta' kuraġġ. U fl-aħħar qalli, nitolbu lill-ispirtu issa stess u nitolbu anke aħna inti li qed tismani. U għajdu ħaġa waħda. Come, Holy Spirit, I need you. Ejja Spiritu Qaddis, għandi bżonnu. U tafx għalli daw sa ngħidha lilkom, toqgħodx tgħidu x'għandek bżonn, għax hu jaf. Sejjaħlu biss. Tħaddan mal-mulej. Irsisti u tkellem miegħu u tara il-paċi li takkwista int u anke jibdew jindunaw dawk ta' madwarek u tkun qed ixxerred lil Kristu mingħajr ma taf. Il-paċi miegħi jinsellimlek. God bless you dear, bye.